Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kontu tafu li f'Malta teżisti belt li hija tassew magħrufa għall-kwiet tagħha. Infatti, hekk insejħula il-belt is-sikta. Biex ngħidilkom x'isima. L-imdina. L-imdina ftit li xejn jidħlu karozzi u belt mimlija arkitettura, djar storiċi, mużewijiet u anke katedral kbir. L-imdina qiegħda fil-għoli. Jekk tittawwal minna jirnexxielek tara lil Malta mill-għoli. Mir-razzett se mmorru l-belt, se mmorru l-belt, se mmorru l-belt. Mir-razzett se mmorru l-belt u ngħaddu mill-għeliqi. Fuq tal-linja mmorru l-belt, immorru l-belt, immorru l-belt. Fuq tal-linja mmorru l-belt u nħassu lejn it-toroq. U bil-lanċa mmorru l-belt, immorru l-belt, immorru l-belt. U bil-lanċa mmorru l-belt kemm hu sabiħ il-baħar. Issa li wasalna l-belt, wasalna l-belt, wasalna l-belt. Issa li wasalna l-belt qed naraw il-funtana. Meta jżuru Malta, it-turisti ma jżurux l-imdina biss. F'Malta għandna ħafna postijiet tassew interessanti u antiki ħafna. Jekk immorru sa ħaġarqin naraw ġebel tassew kbir li bih in-nies tal-qedem kienu jibnu it-tempji tagħhom. Interessanti hux. Tafu li mi l-Knisja li għandha l-akbar koppla f'Malta? Il-Knisja tal-Mosta. Din il-Knisja tissejjaħ ir-rotunda għax hija tonda. U kontu tafu li fi żmien il-gwerra f'din il-Knisja kienet waqgħet bomba kbira li ma sploditx. Inti li ma hu l-aktar post li tħobb iżżur f'Malta u għawdex? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.